In-nuqqas ta' rispett li jintwera lejn il-Grupp Parlamentari Nazzjonalista mhux aċċettabbli. Għal dan f'intervista mal-Gazzetta The Malta Independent on Sunday id-deputat indipendenti Jeffrey Pullicino Orlando. Pullicino Orlando qal li dawk li ma jiġux eletti bħal Richard Kakija Caruana irridu jifhmu illi kieku ma kienx għad-deputati li jkunu eletti mill-poplu huma ma jinsabux fejn qegħdin. L-istess ħaġa tot għall-Prim Ministru. Lawrence Gonzi ma jistax jagħmel dak li jemmen illi hemm bżonn li jsir kieku m'għandux lid-deputati eletti tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista għal Pullicino Orlando. Id-deputat indipendenti jgħid li kull membru parlamentari għandu jkun rispettat, xi ħaġa li ma ġrax fil-Grupp Parlamentari Nazzjonalista u li ġabet magħhom ħafna problemi ma' numru ta' deputati u mhux miegħu biss. Pullicino Orlando jżid li jekk l-ilmenti dwar din is-sitwazzjoni ma kinux qegħdin isiru barra mill-Partit Nazzjonalista, żgur li kienu qegħdin isiru internament. Saħaq li huwa jaf b'numru ta' deputati nazzjonalisti li vvotaw mal-gvern kontra il-kuxjenza tagħhom fuq numru ta' kwistjonijiet. Dwar x'jiġri jekk fiċ-ċirkostanzi preżenti huwa ma jkunx ikkonsultat, Pullicino Orlando jwieġeb li ma tkunx idea tajba li l-affarijiet isiru b'dal mod. Jiddikjara wkoll li huwa lest li jikkonsulta biss mal-Prim Ministru nnifsu u ma' ħadd mit-tim li għandu madwaru għaliex ma' dawn ma rridx ikollu x'jaqsam. Fl-istess ħin għal Lawrence Gonzi qed iħalli t-teħid ta' ċerti deċiżjonijiet f'idejn Richard Kakija Caruana. Dwar il-Partit Nazzjonalista, Pullicino Orlando jgħid li dan jeħtieġ li jitnaddaf minn nies bħal Richard Kakija Caruana, Austin Gatt u Gordon Pisani, il-kap tal-komunikazzjoni f'Kastilja. Jgħid li ma jimmaġinax sitwazzjoni fejn huwa jkollu jqatta' imqar 5 minuti f'kamra waħdu ma' Austin Gatt. Fl-intervista Pullicino Orlando ħabbar tal-boħra li se jkun qed jagħmel bħala deputat indipendenti. Qal li se jitlob lill-Speaker li jingħata post fil-Kumitat illi jirregola x-xogħol tal-Parlament fejn saħaq li se jkun lest li jikkoopera kemm jista' jkun iżda fl-istess ħin għamilha ċara li jistenna li jkun irrispettat.